Il-kandidat tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew Klins Camilleri iltaqa' mal-Federazzjoni Kaċċaturi u Konservazzjonisti. Camilleri qal li fid-dawl li hu ġej minn familja ta' kaċċaturi u nassaba jifhem sewwa dak li jħossu d-dilettanti tal-kaċċa u l-insib. Dan speċjalment wara li l-Partit Nazzjonalista kien wiegħed li dawn l-istess delizzi mhux ser jintmessu u fil-verità ġara l-kontra. Fid-dawl ta' dan Camilleri faħħar lill-Gvern Laburista li mhux talli fetaħ l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija, iżda saħħaħ dan l-istaġun hekk kif issa l-kaċċaturi jistgħu joħorġu jippratikaw id-delizzju tagħhom ukoll nhar ta' Ħadd u fil-festi pubbliċi. Huwa qal li ser ikun qed jaħdem biex titkompla l-kaċċa fir-rebbija u wkoll biex aktar il quddiem jinfetaħ l-istaġun tal-insib għall-safar tal-għana. Żied jgħid li jemmen f'demokrazija fejn il-maġġoranza tmexxi b'rispett sħiħ lejn il-minoranzi u demokrazija fejn teżisti koeżistenza bejn l-ambjentalisti u tradizzjonijiet ta' pajjiżna bħal kaċċa u l-insib. Flair Vella li hija wkoll kandidat f'isem il-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew esprimiet is-sodisfazzjon tagħha kif l-Uffiċċju għall-Kompetizzjoni qed jagħmel inkjesta settorjali dwar ir-rati tal-imax li joffru l-banek. Dawn ir-rati huma fuq self għall-intrapriżi żgħar u medji, miżati ta' skambju u ħlasijiet tal-servizzi merkantili. Flair Vella qalet dan huwa żvilupp importanti għal negozji żgħar li anki biex jiġbdu l-flus tagħhom f'muniti ikollhom iħallsu ħlasijiet żejda lil banek. Barra minn hekk Vella qalet li hemm ħlasijiet oħra biex tkun fil-lista tal-faċilità biex tħallas il-kontijiet tiegħek dirett fuq l-internet biex tirċevi pagamenti permezz tal-karti tal-kreditu u biex tagħmel tranzazzjoni bejn bank u ieħor ukoll fuq l-internet.